F'attività politika fil-Pjazza tal-Ħal-Ġdid, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela qal kemm hu kburi biċ-ċertifikat li tat lil pajjiżna il-Kummissjoni Elettorali dak li pajjiżna Gvern Laburista se jibqa' jkollu l-akbar tkabbir ekonomiku. L-aqwa ħolqien tax-xogħol fost il-pajjiżi Ewropej kollha. L-inqas rata ta' qatt fost l-istati membri kollha. Tnaqqis tad-deficit qabel iż-żmien miftehim mal-Kummissjoni Ewropea u finanzi tal-pajjiż fis-sod. Dak ta' dalgħodu kien ċertifikat ta' tmexxija ekonomika kompetenti ta' pajjiżna. ċertifikat tal-kompetenza fit-tmexxija tal-finanzi tal-pajjiż. ċertifikat tal-kredibilità li għandu pajjiżna. Dan b'differenza l pajjiżi Ewropej li qed jotru minħabba tensjonijiet ġeopolitiċi u tefgħu il-pejs fuq iċ-ċittadini tagħhom politika ta' austerità. Dr. Abela qal l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tieħu żbalji kbar ta' kuljum u jekk dan isir mill-Gvern fir-riżultati tal-Kummissjoni Ewropea pajjiżna jiġi l-aħħar. Semma kif fil-programm elettorali il-Partit Nazzjonalista ta' Elix Borg qed iwiegħed li jagħti pensjoni l kull barrani li ġie f'pajjiżna anke ħallas sena waħda bolla biss. Dan fl-istess ħin li Borg qal li kull ħaddiem irregolari li jinstab f'pajjiżna jagħtih permess jibqa' hawnhekk. Dr. Abela semma kif dwar it-trasport tal-massa il-kellim nazzjonalista Tony Bezzina għal li dan se jiswa 3 biljun euro iżda il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista jisħaq li se jkun ta' 3.9 biljun euro, diskrepanza ta' 900 miljun euro. Temmnux is-surveys kull elezzjoni tibda u għada xejn b'xejn. Minn kollox qegħdin jagħmlu, minn kollox qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista biex jidħol Kastilja lesti biex joħduna lura għall-2012. U tistgħu twaqfuhom intom biss kull wieħed u waħda minnkom, intom bil-vot tagħkom, intom bil-vot tal-eżist tagħkom, intom biss għandkom dik is-saħħa u tħallux dik is-saħħa illi taħrab minn idejkom. Il-Prim Ministru qal li din l-akbar għażla li għandu l-poplu f'ġenerazzjoni għażla bejn it-tim ta' Robert Abela u t-tim ta' Elix Borg.